Filgħodu nata bidu għal summit li fi kliem is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon huwa wieħed importanti li fih l-Istati Membri tan-Nazzjonijiet Magħquda formalment japprovaw pjan ambizzjuż għal 15-il sena li ġejjin biex jeqirdu l-faqar, jiġġieldu t-tibdil fil-klima u jindirizzaw numru ta' kwistjonijiet globali. Is-summit infetaħ mill-Papa Franġisku, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca li tinsab għal żjara ta' 5 ijiem fl-Istati Uniti kienet fost il-kapijiet ta' stat li attendew għad-diskors tal-Papa. Il-miri għall-iżvilupp sostenibbli magħrufa bħala SDGs li għandhom lan li jerdu il-faqar jiġġieldu l-inugwaljanzi ġildu t-tibdil fil-klima mistennija jiswu 4.4 triljun euro kull sena sas-sena 2030. Dawn il-miri ġew adottati il-ġimgħa filgħodu mill-150 mexxejja tad-dinja li nġabru fin-New York wara li sar qbil unanimu dwarhom bejn il-kapijiet tal-Istati Membri waqt summit li sar fil-bidu ta' Wissu li għadda. Kollox hemm 17 il-lan partikolari għal żvilupp sostenibbli li se jkunu għadin jieħdu post 8 miri tal-iżvilupp tal-millennium li ġew adottati 15-il sena ilu flimkien ma' 169 mira oħra. Is-summit infetaħ mill-Papa Franġisku li intlaqa mis-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon fejn preżenti għad-diskors tal-Papa kien hemm fost il-mexxejja il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca. U meqjus bħala l-ikbar summit li għat sar mill-ġnus Magħquda kif għall-ewwel darba il-taqgħu u attendew taħt saqaf wieħed presidenti u prim ministri tal-din pajjiżi ta' madwar id-dinja. Dawn issa għandhom qudiemhom sfida kbira, sfida sabiex jelbu id-diffikultajiet ta' bejnietom ħalli f'dawn il-15-il sena li ġejjin ikunu jistgħu jaddottaw il-miri għal l-iżvilupp sostenibbli. Fost dawk illi indirizzaw dan il-Papa Franġisku. Il-Papa Franġisku saħaq li l-adozzjoni tal-Aġenda għall-miri tal-iżvilupp sostenibbli 2030 hija sinjal importanti ta' tama, huwa ħeġġeġ lill-mexxejja biex jieħdu azzjoni vera u mhux jagħmlu biss stqarrijiet u jfasslu policies li jieħdu żmien biex jitlu fis-seħħ. Fakkar li qed nitkellmu fuq bnedmin li qed jgħixu ibatu u jsofru. Intant fl-ewwel jum ta' dan is-summit il-President Coleiro Preca ħadet sehem fid-dialogu interattiv fejn ġie diskuss il-mod ta' kif jistgħu jispiċċaw il-faqar u l-ġuħ fid-dinja u qalet li l-faqar mhux kwistjoni ta' individwu, familja jew komunità, iżda bil-kontrarju il-faqar huwa l-kawża ta' inġustizzi politiċi, ekonomiċi u soċjali. Matul iż-żjara tagħha fi New York, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca kellha wkoll laqgħa bilaterali mad-Direttur Ġenerali tal-UNESCO Ina Bokolva, fejn huma tkellmu dwar kif jistgħu jimbtu proġetti bejn il-UNESCO u l-Uffiċċju tal-President mod partikolari permezz tal-Fondazzjoni ġid tas-Soċjetà.